Il-Gvern da skema ġdida mmirata biex naqqas il-kera annwali għal laqdiet volontarji u trade unions li operaw minn proprjetà tal-Gvern amministrata mill-Awtorità tal-Artijiet. Din l-inizjattiva għandha lan li taf il-pis finanzjarju fuq dawn l-entitajiet li ħafna drabi operaw b'riżorsi limitati iżda joffru kontribut importanti lis-soċjetà. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li din il-miżura turi l-impenn tal-Gvern lejn il-valur tal-ħidma volontarja u rappreżentattiva u enfasizza li dawn l-organizzazzjonijiet jagħtu vuċi lil min m'għandux isaħħu l-komunitajiet u jipprovdu servizzi essenzjali. Aħna kommessi li ngħinu lil laqdiet volontarji kollha u kif ukoll li trade unions kollha. U allura għamilna skema fejn qed ngħidu li dawk laqdiet volontarji kollha kif ukoll it-trade unions kollha li għandhom relazzjoni kontrattwali mal-Awtorità tal-Artijiet ħajkollhom ruħs fil-ħlas tal-kera jew ċens jew inkella ħlas ieħor ta' konċessjoni li jista' għandhom mal-Awtorità tal-Artijiet biex bekk qed nagħtu sapport sħiħ u immedjat lil dawn laqdiet. L-iskema tintroduċi struttura ġdida ta' rati aktar ġusti skont id-daqs tal-proprjetà. Proprjetajiet sa 150 metru kwadru se jkollhom rata ta' €50 għal kull metru kwadru għal massimu ta' €200 fis-sena. Dawk bejn 151 metru kwadru u 1500 metru kwadru euro għal kull metru kwadru b'massimu ta' €750 fil-waqt li proprjetajiet akbar minn 1500 metru kwadru se jħallsu 50 ċentesmu għal kull metru kwadru għal massimu ta' €2000 kull sena. Sintendi proprjetajiet li l-kirja hija orħos minn dawn stabiliti ġodda se jibqgħu b'dik ir-rata vantaġġuża. L-iskema miftuħa l-organizzazzjonijiet eliġibbli mingħajr arretrati waqt li wkoll se tapplika għall allokazzjonijiet ġodda.